L-għażla li se jagħmlu t-tesserati għandha tkun ibbażata fuq min se jkun l-aħjar mexxej li se jwassal il-messaġġ u jappella lin-nies meta tiġi elezzjoni oħra. Għal dan Robert Tabela f'attività politika f'Ħal Ormi fejn sostna kif din ir-riċetta rebbieħa m'għandix tinbidel. U ftakru illi l-għażla dakinhar se tkun bejn min jista' l-iżjed iwassal il-messaġġ tal-partit, bejn min jista' iwassal dak il-messaġġ lil firxa aktar wiesa ta' nies, lejn min jista' jżomm il-partit l-aktar maqut, lejn min jista' jżomm lill-partit aktar rebbieħ, min huwa appellabbli għal firxa usa ta' nies, u niftakru li s-sigriet ta' dan il-partit kien li konna appellabbli għal firxa wiesa tas-soċjetà tagħna. Robert Tabela qal li se jkun fuq quddiem net biex jipproteġi d-delizzji tal-kaċċa u l-insib. Sema dwejjaq tiegħu meta waqt li kien jiddefendi kaċċaturi fil-qrati fuq ksur żgħir dawn dejjem weħlu l-ogħla multi possibbli. Għalli fost il-proposti li mexxa l-qudiem hemm li l-liċenzja tkun maħduma fuq punti u mhux tintilef għal kollox, li l-istaġun tal-asafar tal-għana jiftaħ għal żmien raġenevoli u fuq ksur żgħir il-penalità tkun ukoll raġenevoli għal iżda dan ma jgħodx fuq taj protett. Qabel qal li ilu jitkellem fuq l-immigrazzjoni anke waqt li ġie attakkat għax uża l-istess lingwa tan-nies. Temm jgħid li l-akkoljenza tal-Maltin għandha tiġi reċiprokata b'rispett u mhux b'inkwiet fiċ-ċentri ta' detenzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.